Mana fl-studio ingħaqad il-kap tad-Dipartiment tal-Emerġenza Dr. Michael Spiteri. Dott, nsellimlek, grazzi tal-li il-qajt l-istadina tagħna il-lejla. Smajna li millum wieħed minn kull 3 adulti diġà minn tal-inqas ewwel doża tal-vaċċin kontra il-COVID-19. Xi jfisser dan għad-Dipartiment tiegħek l-ewwel nett u xi jfisser għal Maltin u Għawċin kollha? Mela, dan ifisser li issa l-armata tagħna tal-poplu tagħna kontra l-COVID qed tiżdied u issa għandna wieħed minn kull 3 adulti li b'xi mod kapaċi jilqgħu għall-effetti tal-COVID. Il-Dipartiment tal-Emerġenza u riflessjoni tal-pajjiż għal daqstant naqra bdejna naraw tnaqqis fil-każijiet u anke fil-każijiet qed ikun hemm anke min huwa mlaqqam li xorta hemm persentaġġ żgħar li jista' jkollhom il-virus, l-effetti jkunu inqas. Għal daqstant l-effetti jinħassu, l-effetti huma pożittivi u kif nafu f'kwistjoni ta' 15-il ġurnata fej filli kellna 500 każ f'daqqa waħda nżilna għal 40 każ kuljum. Biżdan ovvjament mhuwiex minħabba l-emerġenza biss, mhuwiex minħabba wkoll it-tilqim biss, imma wkoll hemm fatturi oħra li huma importanti ħafna. Hija fil-fatt tajjeb illi nsemmu li minn din il-ġimgħa proprju minnhom daħlu miżuri ġodda biex irażnu l-imxija tal-COVID-19. Kemm importanti dan l-aħħar sforz li aħna rridu nagħmlu kollha flimkien biex ovvjament il-pandemija tgħaddi kemm jista' jkun malajr. Fil-fatt ħafna nies jgħidu kontradittorja għalfejn daħħalna iżjed affarijiet is-sena tan-numri niżlin. Ir-raġuni hija sempliċi. Il-virus fadallu x'offrilna. Aħna rnexxinna nieħdu cutting edge fuq għax komplessivament il-pajjiż ħadem u ħadem ħafna biex dan il-virus jiġi meqrud. Imma jekk aħna ma nista' noqogħdu attenti il-virus isib modi oħra kif jerġa' jiġi trasmess. Għal daqstant sakemm ikollna numru ikbar ta' nies li huma mlaqmin, sakemm aħna nkunu anke moħħna mistrieħ illi n-numri tal-virus tantx kienu li trasmissibilità tonqos fil-pajjiż, hemm bżonn li flimkien nagħmlu l-aħħar sagrifiċċju għax qed jidher fiċ-ċar hekk kif ġew anke imposti żied restrizzjonijiet flimkien mal-vaċinazzjoni in-numri drastikament niżlu l-isfel. Biss jekk ma noqogħdux attenti u ma nipprattikawx id-distanza soċjali u l-użu tal-maskli, malajr il-virus jerġa' jsib modi oħra kif jerġa' jmur lura għan-numri li kellna ftit tal-ġimgħat ilu.